Infetħet uffiċjalment il-binja l-ġdida tal-Gender Wellbeing Clinic f'Raħal Ġdid li permezz tagħha issa ġie disponibbli spazju aktar modern minn fejn jiġu offruti servizzi tas-saħħa speċjalizzati u aktar aċċessibbli għall komunità LGBTIQ b'mod partikolari persuni trans. Din il-binja ġiet inawgurata mis-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li din il-klinika fetħet għall-ewwel darba fl-2018 u bdiet topera mill-imtarfa. Minn dakinhar kien hemm aktar minn 340 persuna li jagħmlu użu minn din il-klinika. One News kellem ma' Dr. Mario Kakija li huwa konsulent mediku f'din il-klinika. Huwa sostna li din il-binja se tkun qed tiffaċilita x-xogħol filwaqt li spjega x'tip ta' servizzi jingħataw f'din il-klinika għal persuni trans. Ħafna drabi jkun hemm bżonn u l-klijenti stess jistaqsu għalihom servizzi ta' psychologist, per eżempju family therapy speċjalment dawk li għandhom taħt il-25 sena u hekk jużaw ħafna. Gabriella Kalleja, il-kap tat-taqsima tal-orjentazzjoni sesswali, identità tal-ġeneru, espressjoni tal-ġeneru u karatteristiċi tas-sess, saħqet li permezz ta' din il-binja ġdida qed ikompli jintbagħat messaġġ ċar mill-Gvern dwar l-importanza tal-ħidma favur aktar drittijiet ċivili. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg saħqet li fis-settur tal-ugwaljanza il-Gvern għamel biċċa xogħol kbira, iżda qatt baqa' aktar xogħol xi jsir. Hija spjegat li r-rilokazzjoni tal-klinika se tifforma parti mis-servizzi offruti miċ-ċentru għall-komunità LGBTIQ li se jinfetaħ fix-xhur li ġejjin. Madankollu kumment li spikka kien in-nuqqas ta' aċċessibilità u nuqqas ta' spazju għal binja ġewwa l-imtarfa. Illum qed niftħu dan il-ċentru ġdid ġewwa Raħal Ġdid illi ser joffri binja ġdida, spazju modern, spazju aktar sigur għaliex ser joffri aktar aċċessibilità għal persuni li għandhom bżonn jagħmlu użu minn dan is-servizz.